Is-Sibt fis-7:15 ta' filgħodu, Stephen Farrugia ta' 42 sena mis-Siġġiewi jitlef il-kontroll tal-mutur tiegħu tat-tip Honda CBR u ħireġ mis-Siġġiewi fiż-żona magħrufa bħala l-Benniena. Hekk kif tilef il-kontroll baqa' dieħel f'ġint. Mad-daqqawwa tilef siequ l-leminija u sofra minn ġrieħi serji f'siequ l-oħra. Huwa spiċċa qalb is-siġar wara ċ-ċint li baqa' dieħel fih. Sorsi fuq il-post qalu li malli waslu l-pulizija minkejja l-ġrieħi serji Stephen Farrugia beda jkellimhom u saħansitra tom id-dettalji personali tiegħu. Ambulanza li waslet ftit tal-ħin wara ħaditu l-isptar Mater Dei fejn sfortunatament aktar tard tilef ħajtu. Preżenti fuq il-post kien hemm ukoll membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Kawża tal-inċident għal xi ħin ingħalqu ż-żewġ karreġġjati tat-triq. Il-Maġistrat Joseph Apa Bologna fetaħ inkjesta dwar dan il-każ u ħatar diversi esperti biex jassistuh. Raġel ta' 36 sena jinsab fil-periklu li jitlef ħajtu. Dan wara li qala daqqiet ta' arma minant martu waqt argument li seħ f'dar f'ħalasaq. Il-każ seħħ il-bieraħ fil-kwarta ta' wara nofsinhar fi triq San Karlu. Ir-raġel ittieħed l-isptar Mater Dei fejn kien iċċertifikat li kienet isofri minn ġrieħi gravi u li kien fil-periklu tal-mewt. Il-mara ta' 35 sena li kienet involuta f'dan l-argument ukoll ittieħdet l-isptar iżda ma sofrit minn ebda ġrieħi. Inkjesta dwar dan il-każ infetħet mill-Maġistrat Giovanni Grixti. Saif al-Islam, l-ewwel iben mit-tieni mara ta' Gaddafi, inqabad fin-naħa t'isfel tal-Libja, eżattament fil-belt ta' Ubari. Qabel ir-revoluzzjoni kontra missieru, Saif kien meqjus bħala l-persuna li seta' tiġġib bidla fil-Libja. Bidla li kienet tiġab tinħass hekk kif Saif irnexxielu jiftaħ lil pajjiżu aktar għall-kummerċ internazzjonali u kif ukoll għar-relazzjonijiet aħjar ma' pajjiżi barranin fosthom l-Amerka. Huwa mifhum li Saif fil-ħin tal-arrest kien akkumpanjat minn 3 persuni oħra fosthom uffiċjal għoli tar-reġim ta' Gaddafi li jismu s'issadu ma ġiex imħabbar. Il-Qorti tal-Krimin Internazzjonali f'The Hague kienet ħarġet mandat ta' arrest kontra Saif al-Islam fis-27 ta' Ġunju li għadda. Mandat li mill-ewwel indikazzjonijiet jidher li mhux ser jiġi onorat mill-Kunsill Transitorju Libjan hekk kif ħafna wrew ix-xewqa li Saif jgħaddi ġuri f'pajjiżu. Huwa mifhum li Saif inqabad minn grupp ta' ribelli magħrufin bħala Bashir al-Tlaib, tribuli oriġinat mill-belt ta' Zintan li kellha wkoll rwol importanti ħafna fil-waqgħa tar-reġim tal-Kurunnell Muammar Gaddafi. L-aħbar tal-ħtif ta' Saif al-Islam Gaddafi intlaqat minn ferħ kbir fil-belt ta' Tripli hekk kif numru kbir ta' Libjani ħarġu jiċċelebraw it-tmiem tal-aħħar elementi tar-reġim tal-familja Gaddafi. Meta kien qed jieħu sehem fi programm ta' diskussjoni fuq Radio Malta, Lorenz Gonza ħabbar li l-proġett tal-interconnector bejn Malta u Sqallija għal provvista tal-elettriku mhux se jkun lest sakemm tasal l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Jiena l-kejbil tal-elettriku mhux sa jiffunzjona qabel l-aħħar elezzjoni, qabel l-elezzjoni li jmiss ma nlaħquhx naħseb jien. Dan anke jekk skont il-Prim Ministru nnifsu permezz ta' dan il-proġett pajjiżna se jkun jista' jixtri ż-żejt bl-aħjar prezzijiet fis-suq. Id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru tfisser li l-Power Station tal-Marsa se tibqa' topera għal numru sostanzjali ta' xhur oħra u dan għaliex il-Gvern dejjem rabat l-għeluq tagħha ma' tlestija tal-interconnector. Waqt li kienet identifikata bħala s-sors ta' trap l-iswed, il-Gvern diġà ġie mwissi mill-Unjoni Ewropea li jista' jaffaċċja konsegwenzi serji jekk il-Power Station tal-Marsa tibqa' topera. Fl-istess programm, il-Prim Ministru konferma li kienu li ta' dokumenti konfidenzjali tal-Kabinet dwar ir-riforma fit-trasport pubbliku lis-Segretarju Ġenerali Pawlu Borċu Livier biex dan seta' jurihom fuq it-televiżjoni. Deċiżjoni lil min nipprovdi dokumenti noħodhom jiena bħala Prim Ministru. Sa dan it-tant waqt programm fuq l-RTK Lorenz Gonza qal li kuljum jiffaċċja stejjer tal-waħx. Kieku kelli nikteb ktieb jien. Naħseb inwerwer il-kulħadd. Minkejja l-problemi kollha Malti iżda qed tesperjenza riżultati rekord. U llum nista' ngħid li sa nagħlqu dis-sena b'rekord. Rekord. Semma wkoll kif hu ħireġ minn Kastilja fl-aħħar jiem ħa pjaċir li reġa' tfaċċa s-sur. Għadhom kemm lestew il-parti tar-restawr fejn ġej il-lift u tfaċċa il-ġmiel ta' sur imnaddaf mill-ħaxix abjad sabiħ il-ġebla Maltija. F'intervista fil-programm La Aġenda Lino Spiteri jgħid li mill-miżura li l-Gvern ħabbar fl-income tax se jgawdu biss mal-55,000 persuna waqt li mal-100,000 oħra huma se jieħdu xejn. Il-Ministru tal-Finanzi qed jipproponi li jolqot tajjeb lil 55,000
persuna. U l-kumplament, min ma jħallas taxxa, sejju, mu ħajħu xejn. U għalhekk li l-maġġoranza tal-familji Maltin ma se jgawdu xejn minn dan il-budget. Lino Spiteri li kien Ministru tal-Finanzi huwa tal-opinjoni li dan mhux budget tal-elezzjoni. Iżid li jemmen li dan il-budget qed iħejji triq għall-elezzjoni ġenerali li jmiss li fi kliemu issir fi żmienha. Madankollu qal li bil-mod li bih fassal il-budget, il-Ministru tal-Finanzi ħalla spazju biex jekk ikun irid il-Prim Ministru s-sena d-dieħla jsejjaħ elezzjoni ġenerali. Għalhekk Lino Spiteri jsejjaħ dan il-budget bħala eżerċizzju politiku. Jgħid li l-budget huwa mimli previżjonijiet ottimisti żejjed. Huwa wkoll budget nieqes minn viżjoni fit-tul u li ma jindirizzax il-problemi soċjali tal-pajjiż. Dawk li ma jħallsux taxxi, għax ma jaqalgħux biżżejjed biex ma jħallsu taxxi, ma sa jkunu ħadu xejn. This is politics dina hija politika u politika ħażina. Il-gvern qiegħed jgħid illi daw in-nies ma jeżistux.